faqet waħdi, kemm ġid nagħmel jekk irrid. Kemm mhux ruħ nagħmilhom ħinja mingħajr wisq taħbit u grid. Noqgħod naħseb faqet waħdi, nista' nberra bi ftit flus, nista' nsostni bi ftit ikel, nista' nagħta nista' nbus. Bix-xejn tisra fjura mlewna, bix-xejn keċċi sħab sewdi, bix-xejn traqqad li ben, bix-xejn tenġeġ nara jien. Taħseb x'tista' tagħmel, tħalli basket wara bib. Tnejn persuna twirsa l-knisja, x'tista' tagħmel bi ftit msieb. Tgħin lil min ibati għandel, tgħin lit-tfal b'bżonnijiet, iżżur swali solidarji tbissir lum fil-ħabsijiet. Bix-xejn tisa' fjura mlewna, bix-xejn tkeċċi sħab sewdi, bix-xejn traqqad li ben, bix-xejn tenġeġ nara jien. Bix-xejn tisra fjura mlewna, bix-xejn tkeċċi sħab sewdi, bix-xejn traqqad li ben, bix-xejn tenġeġ nara jien. X'tista' tiswa kelma fatta, tista' ċala is-sisin, jew tabtiba minsa u ħelwa fuq spallejn ta' min ħossbin. Bix-xejn tisra fjura mlewna, bix-xejn keċċi sħab sewdi, bix-xejn traqqad li ben, bix-xejn tenġeġ nara jien. Bix-xejn traqqad li ben, bix-xejn tenġeġ nara jien. Thank you.